F'konferenza ta' l-aħbarijiet il-Partit Laburista nnota kif Bernard Grech iżarma ir-riformi u jreġġa l-alloġġ lura jekk jikseb il-poter u l-Prim Ministru Robert Abela ikompli imexxi lil pajjiżna il-qudiem. Qudiem ir-riforma dwar l-użu responsabbli tal-kannabis li biha ġimħares xiri regolat ta' kannabis minn swieq legali, il-Ministru Owen Bonnici nnota l-pożizzjonijiet konfliġenti li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni fuq ir-riforma u saħaq li Bernard Grech biddel il-pożizzjoni tiegħu dwar il-liġi tal-kannabis xejn inqas minn 9 darbiet. Fost oħrajn, Bernard Grech l-ewwel ħareġ favur il-liġi u qal li l-gvern ikkopjah, imbagħad issa sostna li jżarma din il-liġi jekk isir Prim Ministru. Bernard Grech li jżarma u jħott ir-riformi li aħna wettaqna u jreġġa l-arloġġ lura, Robert Abela li jimplementa il-bidliet li l-pajjiż għandu bżonn u joħodna lejn il-futur. Matul l-istess konferenza tkellmet ukoll il-kandidata Laburista Rebecca Buttigieg li komplet tisħaq kif il-Partit Nazzjonalista jrid jieħu lill-pajjiż lura u mhux il-qudiem. Qalet kif fl-aħħar snin meta ġew diskussi riformi ta' drittijiet ġodda u ċivili anki taħt it-tmexxija ta' Bernard Grech, il-Partit Nazzjonalista dejjem kien maqsum. Fakret kif il-Viċi Kap Nazzjonalista David Taġus kien qal li ħajispiċċa jum l-omm minħabba li l-gvern preżenti ta' aktar drittijiet. Buttigieg fissret lill-Partit Nazzjonalista bħala partit ta' konvenjenza u mhux konvinzjoni. Aħna dejjem nimxu bi pjan, forsi mhux dejjem kulħadd ħajaqbel magħna, iżda fuq kollox aħna dejjem nkunu onesti u dak il-pjan immexxuh il qudiem għax aħna il-futur, aħna il-partit tar-riformi.